Fl-aħħar mill-aħħar il-privat ħajoħroġ minn butu 15 million. Il-qbija tal-flus ta' dawk is-60 million huma flus illi ħajtħallsu pereżempju jekk xi xerrej jifdi ċ-ċans perpetwu tal-art li jkun qed jixtri, tal-unit li qed ikun qed jixtri. Ġifieri il-privat li l-gvern ftiem miegħu fl-aħħar mill-aħħar ftiem u ħajoħroġ minn butu 15 million. Ġifieri dik hija s-somma li ħajoħroġ minn butu. Le, mhijiex nispjega għalfejn. Il-figura hija ta' 60 miljun. 60 miljun tinkludi different elements, jinkludi il-premium ta' 15 miljun, jinkludi options ta' redemption, imma jekk Mhux il-privat l-options ta' redemption imma. Nispjega, jekk ma jiġux redeem dal-flus, il-privat irid jibqa' jħallas il-kirja. Il-valuation saret at present value rates u saret minn naħa Deloitte. Ovvjament din hija kumpanija indipendenti, għall-ewwel darba ħriġna b'valuation. Imma l-gvern ftiem Ministru, ġifieri għax inti tiqpa' tgħidli għax il-privat għamel dik is-somma, il-gvern ftiem li l-premium tkun fl-aħħar mill-aħħar ta' 15 million, ġifieri the buck stops with the government, mhux mal-privat. Ma tħossokx iżolat li kulħadd qed jgħidlek dik il-15 million ħażina hija ftit wisq u inti tiqpa' tiddefendi Ministru. Dan huwa proġett li se jbiddel se jimprovja l-ekonomija tagħna, se joħloq 1500 impjieg.